10th class math important question to for Unit 1 x 1.1 q1e is v if q to ei 4 by q3i v x 1.2 q1i v q5 x 1.3 q1 q9 q10 q12 x 1.4 q1 q3 q8 q9 x 1 q 10th class math important question to for Unit 1 x 1.1 q1e if v if q to ei 4 by q3i Unit 2 x 2.1 q1 ei 3 if q3 q4 e q10 example number 2 if Vx 2.2 q2i 2 8 q3 q4 x 2.3 q1i v by q2 ei q5 ei x 2.4 q1i ei x 2.5 q1 completes to point 6 Unit 3 x 3.1 q1 ei vx 1.2 q4 q5 v q7 5 x q9 x 3.2 q1 i q9 2 q10 q12 x 1.4 q5 q3 q10 x 3.9 x q1 i 10th class math important question to for Unit 1 x 1.1 q1e for q for ei v 3.4 q1 q to 4 3.6 q1 v 2 v by q 1.2 q1 i v unit for x for point 1 q2 q3 q4 and q8 x for point to q1 q3 q6 q8x for point 3 q1 q2 unit q8x for unit 1 1.1 q1e q3i v if q6i eix 5 by q1 v q to ex 1 point to q3i x 5.3 q1 q5x 1.3 q1 q9 if x 5.12 x 1.3 q1 2 3 q8 5.9 x 1 10th class math important question unit 6 example unit 1 x page 163 x 6 point to q3i v if q7 example to page no 1 3 7 x 6.3 q4 and q5 1 point to q6 unit 7 x 7.1 q5 x 1.3 q1 q9 q10 q12 x 1.4 q5 i q3 2 q8 4 q9 x 1 7 point to q1 q3 q5 q6 unit 8 x 8 q7 q8 q9 unit 13 x 13.1 q1 q for important problems unit 9 problem number 2 3 for unit 12 problem number 1 2 important definitions radical equation quadratic equation pure quadratic equation exponential equation reciprocal equation synthetic division simultaneous equations methods to solve quadratic